dikjarazzjoni li mamela ebda politiku fl-istorja ta' dan il-Paris. Kuraġġ kbir kellek ġew biex għamil ta' din id-dikjarazzjoni. Kuraġġ kbir għax int qed tgħid jien ħa nirriżenja jekk ma ntellgħux iż-żejt. Għaliex għamilta? No, nies inti jekk li qed tgħidil, affett intendi li inti naħseb jien l-anki, tingrazzja għax tidher li għandek fiduċja fil-Partit Laburista se jkollhom il-Gvern għax ma ħoxx is-saqsieri. Ifri, għax inti tkun mill-Partit Laburista biex hekk nasar biex nirreżenja, fri allura dik ta' ġat indika ċara. Anki inta għandek fiduċja. Allura naħseb li għandek ukoll fiduċja wkoll. Li jiena li bbażajt l-affarijiet fuq provi, l-affarijiet li hemm iż-żejt u qed taqblu tnejġ naħat li hemm iż-żejt. Mela jien iva, jien perswas ma ngħid perswas. Li issa ntellugħ, u ntellugħ. Jiena neġa' ngħid. Għandi perswas li sentelluħ, illi mus sekkun hemm il-lok li nirreżenja, għas sentelluħ. Ma mus sekkun hemm il-lok. Neġa ngħid, jien perswas, ta' jien perswas. Però jiena, meta nagħti kelma dejjem inżomma, ma nibqa' nżomma. Kemm ħattella minn dal 25 biljun lira żejt? Jien mhux sentella xejn. Mhux int, il-gvern tiegħek. Mhux il-gvern tiegħi tellu laqas. Mela minn ħajtella. Mhux kumpaniji tiġu. Aħna qed tippromovu biex jiġu kumpaniji ikun hemm kontratti bħal ma jkun hemm kumpaniji dawli ħafru żejt bil-profit sharing, hekk iridu naslu b'dawn l-affarijiet, iva u nagħmlu dan il-profit sharing agreements magħhom biex jaslu. Iva aħna niddiskutu magħhom, aħna nitkellmu magħhom, perswas illi aħna kapaċi nippersuadhom biex jiġu ħalli ħafru ħalli tellu żejt u jimperswas. Illi mhux isibu nafsi żejt qiegħed hemmhekk diġà qbilna ġiex naħat. Illi telluħ. Le, ma mux li jem, inti qed tirriżenja ma tellawx iż-żejt. Mux li qiegħed jagħmel xi ħaġa. Għalhekk qed hemm kulħadd jisma'. Għalhekk qed lek jiena illi jiena, però jiena qed lek perswas. Tant jien perswas li jitla' żejt li ntellugħ. Li tirriżenja. Le, tant jien perswas illi qed lek li jekk ma jitlax tirriżenja, ma tant jien perswas u għadni perswas li mhux se jkollha fil rriżenja sa jitla. Żgur. Qed ngħidlek jien tant jien perswas li mhux se nirriżenja. Minn fejn ħassella? Mhux jien sentellu neġa' dil-kumpanija li ħaġġib int, minn fejn? Mhux jien ġib kumpanija. Aħna diversi il-gvern ġib. Aħna nippersuadu kumpaniji biex jiġu perswas li jiġu kumpaniji u jiġu biex jagħmlu t-tħaffir ta' żejt li biex jagħmlu profit tagħhom. Fejn ħajfittxu? Ifittxu fejn intuhom li għalja li jridu huma li jridu jieħdu minn għandna biftejjen bħalma jiġri dejjem u jtelluhom. Għaliex le? Imma li hija mhux alla ħareq ma nsibux ikun ikun fil-gvern ħadd igawdi. Imma fejn ħajfittxu daw? Ħajażlu huma fejn ifittxu? Jekk int perswas li ħajitla, perswas fejn qiegħed. Hemm diversi areas fejn hemm. Fejn, għajd li fejn hemm. Hemm diversi areas fejn hemm. Li jista' jitla. Hemm indikazzjonijiet ħafna fejn hemm. Għajd fejn. Jekk wieħed jara li anki il-rapporti li għadik hemm tajtek jiena, hemm indikazzjonijiet pereżempju hemm area li viċin ħafna l-area li hemm dispute mal-Libja, hemm ammonti sostanzjali. Per eżempju, hemm area li qiegħda viċin fejn l-erja disputibbli ma' Tunes, hemm ammont sostanzjali. Bil-provi, illi wara li ħaffinna l-Birta Għawdex, fil-erja li tuħu minn Awsas Għalija, li tiġi fil-basin ta' Ġela, ċertissimu, bil-provi, kemm il-rapporti tal-Aġib jiena provdejt li kemm hekk, u kemm anke mid-dikjarazzjoni li standik dokumenti jiena, illi iddikjara wkoll minnu responsabbli mid-dipartiment ta' żejt illum ukoll li aħna din fil-baċin ta' Ġela li fili deċar li hemmhekk hemm iż-żejt li allura kull ma jdu jagħmlu li meta tinkera dik l-erja biex wieħed ifittex biex itella żejt isib il-kapro li huma hu mezzi iktar moderni li jasal kważi akkurit u mbagħad jibdu jħafru. Ovvjament tista' tagħmel kuntratti. Mela, issa nafu post, mela int qed tgħid. Inti area se nitkellem. Area se intendu, mhux hemm differenza minn posta l-area. Mela hemm area, sewa, mela int qed tgħid area issa lejla ddikjarajta, rib ta' Ġela, fejn użajt il-kelma ċertissimu. Ija, xkun kulħadd tiddikjara, għandi rapport għal kif tkellek bħalmet lek int. Mela jekk inti ċertissimu, għaliex ma nibdewx inħafru issa? Dak mhux tiri trid tippersuadi jekk il-gvern kapaċi jippersuadi li daw il-kumpaniji li jiġu biex jieħdu biftehim mal-gvern, jagħmlu profit sharing agreement mal-gvern biex jaħfru, jekk jippersuadihom, jekk ikun. Imma jekk jippersuadihom. Għax inti vera aspert iktar minn, ħafna iktar aspert dal affarijiet. Assolutament. Imma għalhekk nieħu noqgħod nieħu gost noqgħod fuq il-parir tiegħek. Għax jekk kien qed tgħid inti żgur li qiegħed. Inti ċert li hemm dan iż-żejt fejn Ġela. Mhux ċert għax hemm il-provi, u lejtek il-provi. Hemm il-provi, mela. Lil daw il-kumpaniji, għalfejn hemm bżonn nippersuadihom? Daw flus iridu jagħmlu. Sekond, saqsikum bad irrispondi. Daw flus iridu jagħmlu, allura daw jekk huma ċerti fuq dan rapporti kif inti ċerti inti, daw imorru l-lejla stess. Iwra imur ifittxu hemmhekk. Jekk inti għandhom offerti aħjar minn tagħna, għandhom agreements aħjar minn tagħna, si jażlu tagħna l-ewwel jew jażlu ta' ħadd ieħor. Mela allura kif ħattellhom da' żejt? Inti ċert li ħattella. Imma mhux min ikun fil-Gvern qed joffrilhom, mhux ma jkunu fil-Gvern. Mela x'ħad toffrilhom inti ma jofrolhom xejn. Le, jiena ma nafx li jagħmel il-Gvern, però żgur li nista' ngħidlek jiena. Illi middiera jidher ċaru tont, li ma taġġanu fiduċa fil-Gvern preżenti. Ħalli kan nix kollu. Ħalli fiduċa fik qed tajt. Meta konna aħna fil-gvern, f'sena u 8 xhur.
ست diskussjoni biex wasalna ftejn ma' minna. Sitta f'sena u tmien xhur ta', laqta sa. Kemm saħħu staf, kemm se ngħidu sa qegħdin fil-gvern. X'ġara? Mela lura hemm differenza, tiġi tara differenza. Minn sena qalt minn xhur, minn 18-il xahar. Għamilna dik qabża kbira u f'das minn kollha ma sarna xejn. Mela qed noqrob lejn il-verità naħseb jien. Mela inti qed tgħid il-verità hija din li iż-żejt qiegħed hemm, il-kumpaniji barranin jafu li iż-żejt qiegħed hemm, jafu li jistgħu jtellgħuh, però ħajkun gvern laburista biss li ħajkkonvinċihom biex jinżlu. Mhux ikun gvern laburista biss. Jekk kulħadd jagħmel xogħlu jagħmel il-partit tiegħu, jista' jikkonvinċi. Jiena nemmen. Imma trid tisru bis-serjetà l-affarijiet biex tkonvinċi. Plus jeffettwa wkoll. Jeffettwa wkoll. Diversi fatturi. Emmin, il-lista kollu areas, bl-iskop minn għalina li biex jaħaffer biex jitella żejt minn hemmhekk. Mentri hu l-għaliex ikollu ntriċċi li fl-areas viċin. Teġa hu għandu li huma tiegħu indirettament ma jkunx jidher imma da, ifri allura jkollu interess li qgħod lura milli jitella minn hemmhekk u jkompli juża l-erja tiegħu. Għaliex? Għax hekk jekk jieħu area, se ħallas ftit il-bijiet ta' eluf biss flus. Biex joqgħod ta' parsi fit-texem, joqgħod jilgħab. Hemm ħafna triċċi u hemm ħafna diversi triċċi u dan huwa wieħed trik li tinduna bih. Jiena meta konna fil-bidu. U inti qed tgħid meta tkun ministru inti qed ħadd tinduna bi dat triks li tal-gvern mhux qed jinduna bih. Aħna ndunajna, tant indunajna, l-agreement wieħed minnhom milli meta ndunajna, ma rridniex nagħmlu 15-20 sena, għal-ħames snin li nagħmluh. U żgur, imma ara l-affarijiet issa. Għax hekk wieħed tajb li jinduna bihom dan l-affarijiet huma fatturi li wieħed jitjarhom. Wieħed jitjarhom kollha ġenet jifri ta' jifri dan kollox tittar inti. Bat tittis inti l-importanti huwa. Inti tkollok strateġija fejn jidħol iż-żejt. Biex inti kemm jista' jkun tħajjar kumpaniji biex jiġu jinvestu biex fl-aħħar mill-aħħar din materja prima titla. Dik li tittamel, dik l-istrateġija tikollok. Qed ikollok strateġija ifri meta kollok din l-istrateġija perswas li tasal. Però neġa' ngħid li. Ċert inti minnha di. Mhux kulli ċert. Ġew Mizzi tantu konvint li mhux bissaw iż-żejt għaw 25 biljun lira żejt taħt saħħa. Mhux biljun lira żejt. Għax inti billi tton flus jiena tnejlek, illi ferja separati, mhux separati, b'kollox. Hemm mod li huma mhux jien qed ngħid li kif qalu il-kumpaniji li għamlu l-studji, bħal ma sar studju dal-aħħar fil-Golf of Mexico li l-Amerikani ddikjaraw li hemm riservi kbar ta' żejt u qalu kemm hemm, però qalu mhux jebdu jtellu qabel tlesni oħra, għax illum tkun taf. Jifri da ħadd ma jmirhom, ħadd ma timirhom, daw l-istess, daw il-kumpaniji għamlu l-studji u sabu li hemm dak reservi. Mela jifri da mhux qed ngħidu jien, qed ngħid qalu kumpaniji li għandhom il-provi li għandhom kollox, mela hemm dal-affarijiet. Dik li qed ngħid, mela jiena mhux qed ninvinta jien jew qed ngħid jien. Anke qed ngħidu farka minn daw il-25 biljun għax fejn naħduhom kollha. Anke qed tikka minnhom biżejjed. Mhux hekk qed ngħid għaxix il-poplu tiġi miċċaħħat minnu da. Ekku. Mela. Dik biċċa xogħol. Mela. Tantu konvint Joe Mizzi li hemm dan iż-żejt u li nistgħu intellogħ li għamel di dikjarazzjoni fil-Parlament ftit tal-ġurnet ilu. Kif jien bidel gvern ma jdumx. Perswasi li dik il-leġislatura jitlat il-materja prima u perswasi jien, tant jipperswas li jiena jien jekk ma jkunx hekk nirtira nirreżenja. Għandu jekk kemm jien perswas. Naf li hawn ħafna nies għandhom diversi pras bħalli ntaqgħu magħhom ġo waħda minnhom malajr. Dina mhux darba jiena jifrinċati. Mort ħabbat il-bieb joħroġ xi ħadd jgħid li għadhom kemm ġew jiġbru ta' teġa. Mhux darba dal-moħra. Ikun hemm jifri xaħat u jkun jaf li politiku jgħid li tux si fred, tax li jgħid nivvota fred. U ma jsibniex fred, mela ħafna kemm jien vota. Il-Bangladesh, kemm jgħidu jgħu maqqad? Jien stħajt laħħa li kont il-Bangladesh. Jgħajlu iktar minni. Kondizjoni taħjar minni għal il-Bangladesh. Un ismaw fil-televizjon kull-imkien, kħuħat ikut bil-ġuħ il-Bangladesh. L-Inkilterra, Joe! Meta kont ġejt it-tjom, daw il-Bangladesh, taj, firi! Ma jrom si jibraj bjaw daw, jifri għandu kollox ħajar minna. U għemmek kollox jittati xaħġa biex tasar xibgin, ma ta' ma tix ta' belek. Ma jtut xie peċi zjo xaħġa biex ta' belek. Tal-parlament, dit tal-belek, jisbaħ tal-parlament, għax jajdu ħana tal-parlament, għedu kontrolla u kollox biex tuħek xtasbu li ħana ktanna xie affarijiet. Sempliciment bieċ ħana, meta morru ta' s-sipja jisri għedek siħbi, kwaħat jgħat il-bieċiet, jena rakib salamen, għax bieċiet maddiċ. Għax maddiċ, u maddiċ bieċiet biex namlu daw l-affarijiet, biex maħs mux li għedtum fuq il-fuzbal, u dar kif s-namlu, biex forsi minna minn minn bintaw xie darba biex namlu bieċ xan nħuġom, minn punkta forsi kontu għiru. Meta t-twildu t-fall, biex għal politika, u ma għatum xiblu, pero għahda jenni b'nistaxi, u di li ktar dispeċin ma t-għajdunna li għahna li għadajonna, nistaxi ħafna familji li ma jomx in politika.
كم الدربة كيلو ما وليدهم هيه ليك نودو اش ما سيبش نودو مين شي البوليكات محلتني ايه ده بروبليم الجو روما هنا